110 snin ilu fil-5 ta' Lulju tal-1911 f'dar fil-Belt Valletta twilet dak li eventwalment sar missier Malta indipendenti George Borch Olivier. Ibn Olivier u Rosa rċieva l-edukazzjoni tiegħu fil-liċeo u fl-Università Rjali ta' Malta minn fejn kiseb dottorat fil-liġi. Dak iż-żmien bħala student u kien diġà wera l-kapaċitajiet tiegħu fit-tmexxija meta kien ġie elett bħala l-President tal-Kumitat Permanenti Universitarju. Fl-1943 użżewweġ lil Alexandra u kellhom tifla u żewġ subien, Angela, Alexander u Peter. George Borch Olivier kien elett f'10 elezzjonijiet ġenerali l-ewwel darba ta' 28 sena fl-1939. Fl-1950 u sar il-kap tal-Partit Nazzjonalista u Prim Ministru wara l-mewt ta' Enric Mizzi. Matul it-terminu tiegħu bħala kap u mexxa lil Partit Nazzjonalista f'7 elezzjonijiet u 2 referenda. L-aktar wieħed li baqa' msemmi fl-istorja kien dak li wassal lil pajjiżna biex jikseb rajħ fideħ l-indipendenza wara l-vot tal-poplu fl-1964. Nirringrazzjaw l-Alla illi tagħna x-xorti illi nkunu aħna illi flimkien qegħdin naraw ir-rappreżentant speċjali tal-Maestà tagħha itina dokument ta' Kostituzzjoni li tagħmel Malta indipendenti u sovrana. Dak iż-żmien il-Partit Laburista immexxi minn Don Mintoff kien kontra din l-għażla, iżda l-poplu ħalla f'idejn it-tmexxija ta' George Borch Olivier li min-naħa tiegħu mexxa diversi laqat mal-Gvern Ingliż biex jikseb l-aħjar pakkett finanzjarju filwaqt li jikseb l-indipendenza sħiħa u sħubija fil-Commonwealth. George Borch Olivier baqa' jmexxi lill-Partit Nazzjonalista sal-1977 meta kien irriżenja minħabba l-istat ta' saħħtu. Minfloku kien elett Edi Fenekadami. Missier Malta Indipendenti miet fid-29 Ottubru tal-1980 fl-età ta' 69 sena u nata l-aħħar tislima funeral statali, wieħed mill-akbar jekk mhux l-akbar wieħed li qatra pajjiżna.